Aktar nies f'Malta għandhom il-fiduċja li l-qagħda finanzjarja tagħhom se titjieb u inqas persuni huma nċerti riżultat tal-impatt li ħalliet l-imxija anki fuq l-ekonomija. Dan ħareġ minn studju fost ftit aktar minn 400 persuna u li sar bejn id-29 ta' Mejju u l-5 ta' Ġunju. Dan propju ftit qabel mal-Gvern ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro biex iwieżen lill-familji u lin-negozji. Dan l-istudju tqabbel ma' ieħor li kien sar f'April fl-eqqel tal-pandemija u fl-aħħar studju ħarġu riżultati li wrew titjib. Dan l-istudju kien ippreżentat fil-programm edukattiv tal-Gvern favur aktar litterizmu finanzjarju ġemma. L-istudju juri li f'Mejju 83% tan-nies kellhom kontroll fuq is-sitwazzjoni finanzjarja. Dan kien 1% iżjed minn April. L-istħarriġ wera wkoll li f'Mejju kien hemm biss 9% li ħassew li s-sitwazzjoni tagħhom marret għall-agħar. Dan meta fix-xahar ta' qabel dwar dan kienet irreġistrata ċifra ta' 12%. F'Mejju kien hemm ukoll 59% ta' dawk li wieġbu għall-istħarriġ li qalu li s-sitwazzjoni tagħhom baqgħet l-istess. Dan għal kontra ta' April meta dwar dan kien hemm 53%. F'Mejju kien hemm ukoll 17% tan-nies f'Malta li wieġbu li s-sitwazzjoni finanzjarja se titjieb fit-3 xhur li ġejjin. Dan ifisser żieda ta' 8% fuq ix-xahar ta' qabel. Mill-istudju ħareġ ukoll li nofs dawk intervistati f'Mejju qalu li huma f'pożizzjoni li jġemmgħu filwaqt li f'April iċ-ċifra kienet ta' 46%. Aktar minn kwart dawk li rispondew għal dan l-istħarriġ qalu wkoll li għandhom pjan għal pensjoni u biħsibhom iżidu l-fond tal-irtirar fit-3 xhur li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.